Tkellem imma kun leali. Illum il-mulej jilqa l-offerta tagħkom quddiem il-poplu qaddis tiegħu, quddiem il-familji tagħkom. Anke dawk li qegħdin isegwu lil ħaġa mill-ġenna. Is-sema jifraħ illum bl-għotja tagħkom. U jitolbu miegħi għal vokazzjonijiet biex il-Knisja ikollha futur fis-sagramenti li jibnu il-komunità, l-ewwel iż-żwieġ, imbagħad l-ordni sagri. Illum m'għadux l-istaġun li nitolbu biss għal sagrament wieħed li jibnu l-komunità, dak tal-ordni sagri. Illum meta nitolbu għal vokazzjonijiet, hemm bżonn nitolbu għaż-żewġ sagramenti li jibnu l-komunità. Is-sagrament ta' żwieġ nisrani li minnu aħna ħadna l-fidi tagħna, il-kol kemm aħna, mill-ġenituri tagħna, min-nanniet. U s-sagrament tal-ordni sagri. Inti ovvjament towni doqtom it-tnejn millum. Addisa Maria Om Allah. Hu l-Evanġelju ta' Kristu li issa int fid-dmir li xandar. U is li temmen dak li taqra fih, tgħallem dak li temmen u tgħix dak li tgħallem.